Tbassir ekonomiku tar-rebbija tal-Kummissjoni Ewropea jgħid li Malta se jkollha l-aqwa rata ta' tkabbir fl-Unjoni Ewropea. Skont l-ekonomista Philip Von Brockdorff, dan it-tbassir pożittiv huwa indikazzjoni ta' attività ekonomika b'saħħitha mibnija fuq diversi fatturi. Għandek ovvjament il-konsum li qed jiżdied u allura dak ovvjament jgħin ukoll biex kun hemm tkabbir ekonomiku, hemm iktar investiment sija mis-settur pubbliku, sija wkoll mis-settur privat li allura jiżid ukoll l-attività ekonomika f'pajjiżna. Hemm ukoll il-fatt ukoll li qed nintużaw ħafna fondi Ewropej, allura żdiedet l-absorption rate. Fattur ieħor li ħalla impatt kien l-aċċess għall-finanzi. Ġifieri il-fatt li għandek iktar entitajiet privati anki small medium enterprises li qed ikollhom aċċess aħjar għal finanzi, ġifieri biex jinvestu fin-negozji tagħhom, eċetera. U dan hu dovut ukoll għall-fatt li rati tal-imaxijiet niżlu allura il-fatt li niżlu l-kost għalihom dan qed jagħmel aktar attrenti għalihom biex huma jinvestu. Von Brockdorff isostni li l-fatt li għandna l-ekonomija u attività ekonomika b'saħħitha jattira iktar investiment lejn pajjiżna, iżda mhux biss. Jisu kollu l-opportunitajiet ukoll jista' jinħolqu għall-kumpaniji tagħna fis-swieq ġodda. Ġifieri ma nistgħux ignoraw ukoll apart investiment li ġej f'pajjiżna, dan ukoll investiment ta' kumpanija tagħna f'pajjiżi oħra. Pajjiżi mhux neċessarjament la fil-Eurozone u laqqas fl-Ewropa, imma barra mixtut tal-Ewropa. Dawn l-opportunitajiet jgħinu kumpaniji lokali biex jespandu u bekk jelbu l-problema ta' ċokon f'pajjiżna. L-ekonomista jgħid li pajjiżna mistenni jżomm dan ir-ritmu fis-snin li ġejjin. L-attività ekonomika għas-sena d-dieħla 2016 u anke 2017 prevista wkoll li tkun waħda b'saħħitha wkoll.